wara li iċċelebrajna flimkien 3 festi kbar fil-Knisja, Pentekoste, il-festa ta' Trinità u l-festa ta' Corpus Christi, issa l-liturġija terġa' iġġibna fil-ħdud matul is-sena. U għalhekk issa se nidħlu aktar fil-prattika tal-ħajja ta' Ġesu, għax il-Ġesu nkunu nafuh billi naraw fuqu u nippruvaw ngħixu il-ħajja ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Waħda mill-missjonijiet prinċipali ta' Ġesu kienet li jippridika l-evangelizzazzjoni, li jxandar il-kelma ta' Alla. Dan ifisser li kien jxandar il-verità, is-sewwa. Iżda meta Ġesu kien jxandar il-verità li kien jolqod ħafna nies, però mhux kulħadd bl-istess mod. Kien hemm min qed jimxi wara Ġesu u għalhekk il-kelma ta' Ġesu kienet issaħħu u kien jkompli miexi fuq il-kelma tiegħu, u kien hemm oħrajn li meta Ġesu kien ixandar il-verità dina kienet toqorsu. Anke llum aħna s-saċerdoti meta nippritkaw kultant niltaqgħu ma' xi ħadd jgħidulna Fader, illum il-pritka tiegħek laqtitni propju fil-laħam il-ħaj. Jiġifieri ġibdet l-attenzjoni, forsi kien ma kienx qiegħed fit-triq is-sewwa. U għalhekk Ġesu kien ixandar din il-verità. U llum Ġesu ixandar il-verità b'żewġ paraboli. Paraboli fuq is-saltna ta' Alla. L-ewwel nett niftehmu ftit għax mhux dejjem nifhmuha sewwa xi tfisser is-saltna ta' Alla. Is-saltna ta' Alla hija sitwazzjoni ġdida illi Ġesu ġab fid-dinja. Sitwazzjoni, il-pjan ta' Alla li huwa pjan ta' mħabba, pjan ta' ġustizzja, pjan ta' fraternità, bdew jinħassu fost il-poplu. Din hija sitwazzjoni ġdida illi Ġesu ġab. Jiġifieri, mhux Ġesu ġab xi ħaġa diġà lesta, imma beda din is-saltna ta' Alla u ħalliha lilna bħala disċipli tiegħu biex inkomplu nibnu. Għalhekk aħna ħafna drabi ngħidu aħna nibnu is-saltna ta' Alla. Mela bil-preżenza ta' Ġesu bdiet dina is-saltna. Mhijiex il-Knisja hija strument f'idejn Alla aħna biex inkomplu nibnu dina is-saltna. U anki ma nistgħux ngħidu li hija l-Knisja biss, anki s-soċjetà trid tinsisti biex ikun hawn aktar ġustizzja, imħabba, fraternità. Anki l-politika f'dan is-sens. Il-politika hija biex il-bniedem jgħix skont ċerti regoli ħalli jkun trattat ta' veru bniedem. Mela dawn huma strumenti f'idejn Alla biex is-saltna ta' Alla li Ġesu beda aħna inkompluha. U għalhekk iġib paraboli ta' żerriegħa. Żerriegħa hija żerriegħa nitfgħu fil-ħamrija biex tikber. U għandna l-ewwel parabola fej il-parabola tgħid li ż-żerriegħa ħafna drabi qas inkun nafu kif qiegħda tikber u din hija s-saltna ta' Alla. L-importanti illi niżiraw Ġesu żera u għalhekk se tikber. Ma nindunawx illi qed tikber il-paċi, li qed tikber il-ġustizzja, li qed tikber il-fraternità u sfortunatament il-medja llum ma tantx ittina dawn l-aħbarijiet, imma Ġesu żera u aħna rridu nkomplu niżiraw. U dak li niżiraw se naħżnu, jekk aħna niżiraw il-paċi se naħżnu l-paċi. Bħal bidwi jekk jiżra l-patata mhux se jaħżen il-ħass se jkollu il-patata, jiġifieri il-prodott. U aħna wkoll jekk aħna niżiraw l-imħabba se naħżnu l-imħabba. Din hija l-ewwel parabola ta' Ġesu. It-tieni parabola
Ġesu jqabbel li din is-saltna ma' żerja tal-mustarda. U żerja tal-mustarda hija żgħira ħafna, però illi tikber f'siġra kbira. Tant illi l-Lut kienu jipprojbixxu illi jiżraw is-siġar tal-mustarda x'kienet tikber b'mod salvaġġ. Fil-fatt, is-siġra tal-mustarda hija siġra salvaġġa li hija kbira ħafna, però hekk hija s-saltna ta' Alla. Hija żerrija żgħira illi tikber u tikber b'mod biex ngħid hekk mingħajr kontroll. Għalhekk ħuti dan huwa il-messaġġ illi Ġesu qiegħed jagħtina llum. Is-saltna mhijiex xi ħaġa lesta, is-saltna kellha bidu illi Ġesu bdiha u aħna bħala disċipli tiegħu rridu inkompluha. Sakemm imbagħad tasal is-saltna ta' Alla fis-smewwiet li hija xi ħaġa perfetta. Imma s-saltna illi qed nitkellmu fuqha hija sitwazzjoni ġdida ta' paċi, ta' ġustizzja, ta' mħabba illi diġà teżisti fid-dinja u li aħna rridu nkomplu nibnu fuqha. Il-paċi magħkom.